Weda oħra tal-Partit Nazzjonalista se tiddiskrimina maċ-ċittadini kif eluf ta' first time buyers jispiċċaw jibqgħu bla assistenza minħabba żball ieħor f'dak li qed jipproponi il-kap Alex Burch. Dan kien il-messaġġ ewlieni minn konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista indirizzata mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana u Segretarju Parlamentari Andy Ellul. Caruana rrifera għal weda oħra mhux studjata mill-Kap Nazzjonalista din id-darba dwar ix-xiri tal-ewwel residenza. Matthew Bonanna mit-Times. Rigward il-proposta li ħabbartu l-bieraħ li se tħallsu nofs li maxijiet tal-first time buyers. Kemm taħsbu li se tiswed il-proposta? Grazzi tal-mistoqsija tiegħek. Iż-żewġ proposti li ħabbarna l-bieraħ prezzo poco ser ikunu qed jiswew lil pajjiż around 2.8 million annually. Imbagħad il-Ministru għall-Finanzi wkoll irrefera għal risposta li tal-Kap Nazzjonalista dwar kemm se jgawdu dawk eliġibbli b'din il-weda. Tajjeb tiegħek għaliex 45,000 mhux f'sena. Dak ħajqasmu fuq medda ta' snin. Caruana għaldaqstant ġab eżempju bi proprjetà li għandha valur ta' 300,000 euro mixtrija minn kopja. Tenna li wara li jitneħħa id-depożitu ta' 10% tal-kapparra, il-loan trid tkun ta' 270,000 euro. Meta wieħed jassumi rata ta' interess ta' 3% fuq loan ta' 40 sena, fl-ewwel 10 snin din il-kopja se tkun qed tħallas 75,000 euro f'interessi. B'hekk bil-weda tal-Alex Burch dawn se jieħdu 37,500 euro li hu inqas mill-massimu ta' 45,000 euro li qed jipproponi l-istess Partit Nazzjonalista. Għalhekk, meta wieħed jaqsam l-allokazzjoni b'kemm igawdi individwu, il-first time buyers ma jaqbżux is-750. Issa first time buyers f'sena waħda biss ikun hemm 2,300. Xi fisser dan? Ifisser li b'din il-proposta b'dawn in-numri li qal il-kap tal-Oppożizzjoni f'sena waħda biss kull ma jibbenefikaw huwa terz ta' dak li applikaw. Imbagħad fis-snin segwenti ta' wara ma jista' jibbenefika ħadd iktar għax il-budget ikun eżawrit. Il-Ministru Caruana nnota li bekk il-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed kollox lil kulħadd li jfisser li jew mhux se jżomm kemmtu jew jagħmel differenti minn dak li jwiegħed inkella ikisser il-finanzi ta' pajjiżna b'riperkussjonijiet serji. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul innota kif għall-kuntrarju ta' dak li qed iwieħed il-Partit Nazzjonalista, Gvern Laburista ta' skemi b'saħħithom u sostenibbli biex xieren ta' persuni setgħu isiru sidin ta' darhom b'mod aktar faċli. Fil-waqt li ta' elenku tal-miżuri kollha li qed jipproponi l-Partit Laburista, Ellul stqar kif dawn il-miżuri se jkunu qed jiswew ferm aktar minn dak li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista. Aħna nistmaw li dawn il-miżuri kollha se jiswew madwar 36 million fis-sena fil-waqt li Alex Burch lest biss biex jinvesti 2.8 miljun euro fis-sena, kważi 13 darba anqas. Min appoġġ kurrenti ta' 65 miljun euro fis-sena sa mmorru allura għal ftit aktar minn 100 miljun euro fis-sena. Ellul temi kontrasta l-proposti li qed jiġu ppreżentati kif dawk mill-Partit Laburista huma kredibbli u kostet biex tassew ikun tal-akbar sostren liċ-ċittadin f'kull pass ta' ħajtu.